120 kumpanija tal-esportazzjoni li huma bbażati f'Malta ser ikunu qed igawdu minn investiment ta' madwar €400,000 dan bħala parti mill-pjan ta' riġenerazzjoni ekonomika li ħabbar dan il-Gvern wara l-pandemija. Bl-iskema ta' Trade Malta Export Response, il-Ministeru għall-Ekonomija u Trade Malta se jiżguraw li dawk li jesportaw minn Malta jittaffilhom ftit l-impatt negattiv li kellhom minħabba l-imxija u dawn jerġgħu iqumu fuq saqajhom. L-iskema se tipprovdi lill-intrapriżi bgħinuna biex ikunu jistgħu jinvestu f'reklamar diġitali li jippromuovi l-prodotti u s-servizzi tagħhom b'mod internazzjonali u li jħarġu lil ħaddiema tagħhom f'għodod ta' reklamar diġitali permezz ta' korsijiet online. In-negozji jistgħu jibbenefikaw sa €10,000 b'50% tal-ispejjeż eligibbli. L-iskema se tipprovdi wkoll lill-intrapriżi bgħinuna sabiex jieħdu rifużjonijiet tal-ispejjeż eliġibbli relatati ma' fieri u esebizzjonijiet li kienu diġà reġistrati ma' Trade Malta u li kienu kkanċellati minħabba l-pandemija. F'konferenza tal-aħbarijiet il-Ministru għall-Ekonomija Silvio Xkembri saħaq li din l-iskema se tgħin ukoll lin-negozji biex jimirħu wkoll barra mill-Ewropa. Hawnhekk nkunu qed ngħinu n-negozji tagħna li esperjenzaw permezz ta' riklamar u taħriġ kif ukoll rivużjoni ta' spejjeż fuq fieri internazzjonali li jħarsu lil minxtutna li jmorru jesperjenzaw swieq oħra internazzjonali mhux biss Ewropej, forsi swieq Ewropej huwa l-iktar faċli li wieħed jipprova jidħol għalihom. Imma swieq oħrajn Afrikani, Amerikani, Asjatiċi li hemmhekk hemm opportunitajiet kbar u bi ftit għajnuna nistgħu anke grazzi għall-għodod teknoloġiċi li għandna llum jistgħu jesperjenzaw li jkollhom parti minn dak is-suq ukoll. Min-naħa tiegħu il-Kap Eżekuttiv ta' Trade Malta Anton Budicic għalli tħejjiet lista dettaljata ta' dawk l-intrapriżi li huma eliġibbli biex jibbenefikaw minn din l-iskema. Din il-lista tinkludi fost l-oħrajn is-setturi tal-manifattura, informazzjoni u teknoloġija, edukazzjoni u taħriġ, riċerka u żvilupp xjentifiku. Huwa l-iktar żmien opportun biex kumpaniji jinvestu f'dit tip ta' teknoloġija u għalhekk qegħdin b'dawn il-miżuri ngħinu l-kumpaniji Maltin jagħmlu dan il-pass. Mhux biss għax għandna kumpaniji Maltin li diġà qegħdin jagħmlu dat tip ta' advertising, ma ngħinuhom ukoll dawk il-kumpaniji biex forsi anke jħarsu lejn swieq ġodda u b'din l-iskema jkunu jistgħu jsibu klijenti ġodda fi swieq li tradizzjonalment mhux qed ibigħu minn prodotti u servizzi tagħhom. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.